Bejn it-13 u 18 ta' Mejju li ġej, kważi 1000 atleta minn 25 pajjiż differenti se jiġu f'pajjiżna sabiex jieħdu sehem fil-logħob internazzjonali ta' Special Olympics li se jsiru f'pajjiżna. Il-President ta' Special Olympics Malta, Mart il-Prim Ministru Lidja Qabela, qalet kif it-ħejjiet għal dawn il-logħob internazzjonali għaddejjin ġmielhom. Fl-aħħar jiem ġie jżurna hawn Malta il-President ta' Special Olympics tal-Ewropa Sur David Evangelista fejn kien impressjonat u kuntent immens bix-xogħol li qed jagħmlu numru ta' volontiera li jingħaqdu ma' Special Olympics biex jassiguraw li jkunu dawn il-logħob ikunu ċelebrazzjonijiet ta' inklusività hawnhekk ġewwa Malta. Tul iż-żjara tiegħu f'pajjiżna, il-President ta' Special Olympics fl-Ewropa kellu laqat mal-Prim Ministru Robert Abela, mal-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia Portelli u mas-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima. Hawnhekk David Evangelista ġie ppreżentat bl-emblema uffiċjali ta' dawn il-logħob din turi figura ta' persuna bidejha l fuq biex turi li kull partiċipant fi Special Olympics huwa rebbieħ. Il-qawsalla f'din l-emblema tirrappreżenta l-inklużjoni u l-pożittività waqt li huma spirati minn elementi tradizzjonali Maltin fosthom il-luzzu, il-bibin u l-gallariji tradizzjonali. Tul dawn il-logħob se jkun hemm 6 dixxilpini sportivi differenti li se jintlabu fil-faċilitajiet ta' Sport Malta, fil-Marsa u f'Taqroq.